L-ex diskoteka magħrufa bħala ir-Raffles se tinbidel f'ċentru għal ħarsien ta' tfal u post ta' rikreazzjoni għal familji Maltin u Għawċin. Il-proġett li mistenni jitlesta sa' Settembru ta' sentejn oħra se joħloq 115 l-impjieg ġdid f'pajjiżna. Samuel Formosa, il-perit ta' dan il-proġett, spjega li x-xogħol li se jsir se jżomm il-karatteristiċi storiċi tal-binja unika. Dinja binja importanti ħafna, hija listed ukoll Grade 2 building, se ssir applikazzjoni l-MEPA biex ovvjament nirrestawrawha kompletament minn barra, il-faċċata se tinżamm mhux se tinbidel, tibqa' kollox kif inhi. Marion Brinkat, id-direttur tal-grupp li se jieħu ħsieb il-proġett, spjega li fl-istess sular taċ-ċentru se jkun hemm ristorant tal-familji mammar b'affarijiet fejn it-tfal ikunu jistgħu jilagħbu. Il-proġett se jinkludi wkoll spazju miftuħ li fost l-oħrajn se jkun jista' jintuża għal attivitajiet soċjali, esibizzjonijiet tal-arti u affarijiet kummerċjali. L-investiment ħajkun tilħaq mal-4 miljun euro. Ħankunu qed ninvestu mhux biss fuq ġewwa, imma ħankunu qed nagħtu anke l-residenti tal-madwar. Is-sidien tal-proġett qed jipproponu wkoll sabiex fuq barra jkun hemm żewġ gabbani u post ta' rikreazzjoni li l-pubbliku jkun jista' jaċċessah b'xejn.